Mart il-kap ta' Partit Nazzjonalista Mary Grech ta' somma sabiħa ta' flus li Research Innovation and Development Trust l-RIDT sabiex tkun tista' tkompli riċerka fl-Università ta' Malta. Waqt żjara li saret fid-Dipartiment tal-Biomedika, Mary Grech setet tifhem aħjar ix-xogħol siewi li jsir jum wara l-ieħor minn numru ta' riċerkaturi. Bl-għażla tagħha tkun li tagħti donazzjoni lil RIDT fl-eluq il-50 sena tagħha. Napprezza ħafna d-dedikazzjoni ta' dawn in-nies l-ambizzjoni li għandhom biex jagħmlu soċjetà aħjar wara kollox. U jiena għalhekk illum komplejt nagħti donazzjoni żgħira lill-RIDT sabiex ikomplu jgħinu lil dawn ir-riċerkaturi biex ikomplu jistudjaw u jsiru jafu. Nappella wkoll għall-istudenti li forsi għalihom is-suġġetti ta' xjenza mhijiex biss li ssir tabib jew ssir ners, imma tista' ssir ukoll riċerkatur. Fost ir-riċerka li ssir fil-laboratorji tal-Università minn numru ta' riċerkaturi hemm dik li għandha x'taqsam mat-tumuri tas-sider, il-pulmun u l-musrana. Dan sabiex wieħed jifhem aħjar xi kawża li persuna jkollha tumur u eventwalment jirriċerkaw biex isibu serħan jew sansitra kura għal dawn it-tipi differenti ta' tumuri. Jispjegalna iktar dwar dan il-Professur Godfrey Grech. Ir-riċerka tat ħafna already in terms of nifmu x'inhija il-mekkaniżmi ta' ċertu gruppi ta' pazjenti fil-kanser imma fallilna iktar x'nitalmu. Allora il-riċerka importanti biex titgħallem biex tittik il-knowledge. Barra minn hekk huwa importanti wkoll li jkollna teknoloġiji li jkunu sensittivi biżżejjed u llum il-ġurnata qed immexxu daw il-karatteristiċi mit-tessut naqrawh ukoll fid-demm. Permezz ta' din ir-riċerka, riċerkaturi f'pajjiżna qed jirnexxilhom jagħmlu passi ta' ġgant il qudiem. So lately sibna subtype partikolari tal-tumur fis-sider li huwa aggressiv ħafna. Palissa qegħdin naħdmu biex inkunu nistgħu nissettjaw il-terapiji u sort of mixin u qudiem anke r-riċerka mbagħad tispiċċa billi issib mbagħad x'terapiji jista' jkollok għal dis subtype. Iżda biex dan kollu jkun possibbli, il-kap eżekuttiv ta' RIDT, Wilfred Kennelly, għalinna li din ir-riċerka sserra fuq l-għajnuna li tiġi minn barra minn xtudna u anke mill-għajnuna tal-poplu Malti Wawċi. Bħalissa Ottubru u Novembru nikkonċentraw ħafna fuq il-kanċer. Kellna ħafna donazzjonijiet għal breast cancer u issa Novembru cancers li jaffettwaw l-aktar l-irġiel. U allura kull darba li konna donazzjoni bħal tal-lum, ittina ħafna kuraġġ għax biha nkunu nistgħu nagħmlu aktar riċerka ħalli dawn in-nies li għandna bħala riċerkaturi li jaħdmu fl-università jkunu jistgħu jibqgħu għaddejjin bix-xogħol tagħhom. Ix-xogħol ta' RIDT benta fl-2011 fejn tassigura li ġib biżżejjed fondi sabiex ir-riċerka fuq livell nazzjonali tkun tista' tibqa' miexja l qudiem. Il-laboratorji Malti mhux biss jibbenefikaw minn fondi Ewropej iżda wkoll mill-għajnuna tal-poplu Malti Wawċi. Fost dawn hemm l-eluf ta' euro li jingħataw ta' kull sena mill-Fondazzjoni Alive b'numru ta' ċiklisti li jaqtfu kilometri sħaħ biex jiġbru d-donazzjonijiet għar-riċerka dwar il-kanċer.